Il-Gvern qed jipproponi tibdil legali biex il-Pulizija tkun tista' twettaq random roadside drug testing simili għal mod li llum isir tal-alkoħol. Iżda b'differenza għall-ewwel darba dawn it-testijiet għall-arrieda fuq is-sewwieqa se jsiru mingħajr suspett raġonevoli jew ordni tal-qorti. Din hija waħda mill-bidliet proposti mill-Gvern fi sforza biex tissaħħaħ is-sigurtà fit-toroq wara laqgħa tal-Kabinett tal-Ministri. Fi-stqarrija l-Gvern qal li wara ħidma li saret fl-aħħar xhur mill-Korp tal-Pulizija inxtraw testijiet apposta li jinsabu f'Malta. Apparti minn dawn it-testijiet qed ikun propost li tkun eliminata l-possibilità ta' sentenza sospiża biex kull min jinsab ħati li qatel persuna anke b'mod involontarju taħt l-effett tal-alkoħol jew ta' droga jingħata sentenza ta' ħabs effettiva. Fl-istess waqt se jissaħħu l-pieni għal min jażel li jsuq xurban jew taħt l-effett ta' droga b'multi jeħrex. Sa dan it-tant se tingħata s-saħħa lill-prosekuzzjoni biex titlob għas-sospensjoni tal-liċenzja tas-sewqan meta jkunu għaddejjin il-proċeduri fil-qorti. Fl-istess tqarrija ntqal li l-Pulizija wettqet 2000 road check biex fl-ewwel 8 xhur tas-sena diġà saru testijiet daqs is-sena kollha li ser iwassal biex sal-aħħar tas-sena dawn ilaħqu it-triplu li sar 3 snin ilu. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri tenna li huwa ċar li minkejja dan jeħtieġ jiżdied id-deterrent u jħraxu l-liġijiet kontra min jabbuża għax qal mhux aċċettabbli li xi ħadd jipperikola ħajja ħaddieħor b'kapriċċ. F'kitba fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook, il-Prim Ministru Roberta Bella qal li min sallum b'mod irresponsabbli jsuq ta' periklu għalih għal ħaddieħor issa għandu jaħsibha darbtejn. Żied li l-infurzar diġà qiegħed jingħata spinta l quddiem iżda l-Gvern jinsab determinat li jkompli jinvesti fis-sigurtà bis-saħħa ta' sforz interministerjali u l-uffiċjali dedikati fl-entitajiet responsabbli tagħhom. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonet ukoll irrefera għal dan it-tibdil legali. F'kitba fuq il-mezzi soċjali stqar li b'din il-liġi qed jintbagħat messaġġ ċar kristall li s-sigurtà fit-triq hija prijorità u m'hemmx lok għal kompromessi.